x'laqatkom li żjed dwar dan il-budget bħala l-Confederation of Malta Trade Unions? Mela l-ewwel ma nirriparka li s-sena li għaddiet kellna qoli tal-ħajja eċċezzjonali. Issa il-żieda fl-qoli tal-ħajja hija waħda rekord ta' 12 euro, imma naħseb fejn jidħlu l-ħaddiema tal-gvern qed tiġi disturbata ħafna. Dik li ngħidula l-konċertina, jiġifieri salarju bejn l-iskali. U ma naħsbux li l-gvern ħalpari li tajnih is-sena l-oħra li joqgħod attent li jżomm ir-relatività bejn il-gradi. Allura n-nies b'ċertu gradi dawk minn salary scale 10 il-fuq pereżempju jista' jkun li jaraw id-dħul reali tagħhom versus l-spending power qed jonqos. U di tista' twassal għal problemi trade unionistiċi għal unions li tal-ħaddiema li ħadmu mal-gvern. Tieni ħaġa għalkemm naħseb li tajjeb li l-gvern ftit jowis sussidja l-enerġija, naħseb li kieku kont jien kont nagħmilha iżjed assoċjata ma' nuqqas ta' ħala u affarijiet li huma environment friendly. Mhux tajjeb li taħli kemm taħli tieħdu b'sussidjat. Minna l-oħra bħala ekonomija, kif l-ekonomija se tikber, ma nfhimx eżatt kif se tikber, mhux qed nara pjan fej il-gvern qed jistenna il-setturi li ma setturi se jikbru u għaliex. Hemm numru ta' social services għal minnu fqir, naħseb li huma tajbin, imma fiċ-ċirkostanzi ta' inflazzjoni għolja ma nafx kemm huma biżżejjed.